Jumej wara l-miliet ta' 37 sena ilu, il-Papa San Giovanni Pawlu II għall-arrida mariżu lil Aljaċka fil-ħabs. Ir-raġel li f'Mejju ta' sentej qabel kien spara lil il-Papa tant maħbub fil-Pjazza tal-Vatikan. One News kellem mal-ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit li qal li din kienet it-tielet darba li Papa San Giovanni Pawlu II ħafer lil min ipprova joqtlu. L-ewwel darba ddikjara meta kien ser bl-ambulanza feru tal-mewt lejn il-Polikliniko Ġemelli li kien dar lejn is-segretarju tiegħu u qallu li kien diġà ħafer lill-aggressur tiegħu. Reġa' iddikjara l-maħfra ftit jiem wara l-operazzjoni, wara li kien beda il-vjaġġ lejn il-fejqan tiegħu mit-tieqa tal-Isptar Ġemelli, u mbagħad sentej wara reġa' ddikjara il-maħfra tiegħu wara li kien mar iżuru. Frank Zammit irrakkonta ma' One News ġraja li kienet seħħet qabel dan l-attentat li ħasat id-dinja. Kienu żanżnu ambulanza u niżel il-Papa jbirika. Kien daħal fiha u għamel żmien jitlob, għamel żmien mhux ħażin jitlob, tant li meta ħareġ minnha, is-segretarju ġibidlu l-attenzjoni kemm kien dam u li kien waqa' lura fl-appuntamenti. Ħares lejh jiġifieri mhux bid-daħqa, għallu m'għandix dritt nitlob għall-ewwel pazjent li ħajuża. L-ewwel pazjent li juża din l-ambulanza kien l-għada l-istess Papa wara li t-terrorista Tork kien sparalu.